Hekk kif irfissna l-ladba ta' qoddim il-bib ta' barra bdejna nisimgħu il-melodiji ta' numru ta' strutturi li jagħmlu parti minn villaġġ kbir tal-Miliet. Villaġġ li bla ma trid titfaħarstek fuqu tifli kull dettalli fih u bħal donnok terġa' ssir tfal għax tħoss il-maġija li ġib miegħu il-Miliet. Din hija l-atmosfera li joħloq ta' kull sena Ryan Spiteri f'daru għal żmien il-Miliet. Żornieh waqt li beda bl-armar tiegħu lura f'Ottubru u b'kurżità staqsejnieh dwar ix-xogħol li jinvolvi fih l-armar tal-villaġġ. L-iktar ħaġa li jħodlok ħafna xogħol għandek ammont kbir ta' plakek, wiring, kif ħadd tibni l-bażi, kull attraction, hija xi ħaġa li bil-fors tibda Ottubru nkella minn tista' tlestih. U finalment tgawdi għal Diċembru mbagħad. Ftit jiem qabel il-Miliet, kull rokna tad-dar armata, DJ popolari għal kanzunetti li jdoq ta' snin 90 u 2000 għalilna li b'differenza għas snin ta' qabel din is-sena tigawdi aktar dak li jieħu ħafna ħin jarma. Qabel ma tantx kont ingawdi Diċembru u issa iktar għandi ħin li ingawdi da kollu. Soltu nu ħafna xogħol u kważi ma ngawdi xejn. Nista' ngħid il-pandemija mhix ħaġa ħażina, ħareġ xi ħaġa tajjeb. Apparti l-villaġġ li ta' kull sena jżid aktar strutturi biex ikun aqwa mis-snin ta' qabel, Ryan għandu wkoll waħda mill-akbar kollezzjonijiet ta' Santa Claus f'Malta, buħut minnhom imorru lura 20 ta' snin. B'interess saqsejnieh minn fejn ġab in-namra għal din il-kollezzjoni daqstant kbira. U għadlong għalilna li kien missieru li nibet fih l-imħabba lejn il-Miliet u li minn ċkunitu kien affaxxinat b'Santa Claus. Ovvjament, ħarsa lejn il-kollezzjoni vasta li għandu Ryan wieħed ma jistax ma jitpaxxix bl-atmosfera maġika tal-Miliet li joħloq l-armar li għandu u li ilu jkollezzjona għal diversi snin.